Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li qed tappoġġja lil Bernard Grech bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt li min-naħa tagħha iffukata ħafna biex tmexxi lill-Parlament Ewropew. Din id-dikjarazzjoni minn Metsola ġiet wara mistoqsija minn ġurnalista ta' dan l-istazzjoni kif bdew jinħmew ċerti manuvri biex Bernard Grech jirriżenja mill-pożizzjoni, però ħareġ jiġħad u saħaq li hu se jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk Metsola ħarġet tappoġġjah. Kap Bernard Grech qal li hu elett kap sal-elezzjoni ġenerali li jmiss biex iwassal il-PN sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Inti se tappoġġjah? Jiena nappoġġa lill-Partit Nazzjonalista u l-xogħol. Lil Bernard Grech tappoġġjah? Nappoġġa lil kulħadd. Lil Bernard Grech ukoll? Nappoġġjah mela. Metsola kompli tgħid li jkunxi ħafna ta' responsabilità li għandha bħala President tal-Parlament Ewropew. I am extremely aware of the responsibility I have as President of the European Parliament. I am elected as a member of the European Parliament in the name of all Malta. Fil-Partit Nazzjonalista kiber il-ġlied li faqqa fl-aħħar jiem dwar il-kap b'sorsi minn ġewwa jgħidulna li għaddin il-manuvri mill-fazzjoni tal-predeċessur tiegħu Adrian Delija u issa dawk wara Grech ridu jsommuh u ma jagħtux ċans lil ta' Delija jerġgħu jieħdu ir-ridni fl-istamperija.